l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fi 13 sena tagħha, il-wirja bl-isem ta' il-Maħfra tinkludi fiha qatta vari mir-rakkont tal-passjoni u mejda tal-apostli fis-sala tal-Iskawts tal-Ħamrun. Il-Maħfra li se tibqa' miftuħa b'xejn għall-pubbliku sal-ġimgħa 29 ta' Marzu tinkludi żewġ settijiet ta' xogħlijiet differenti. Xogħol ta' Spanja magħmul minn taħlita ta' ġibsu resina u xogħol ta' Antonio Magri magħmul mill-pasta de Madera kif ukoll vara kbira ġdida tal-flagellazzjoni ta' Kristu magħmula minn Andrew Buġejja. Krutawan żar din il-wirja fejn tkellem mal-esebitur Keistin Mazzitelli li fi ftit kliem ta' rendi kont tal-preparamenti u x-xogħol li sar biex din il-wirja setgħet tittella b'suċċess. Bħala kwinti tagħna tal-wirja tikkonsisti ħafna xogħol, ħafna spejjeż, mhijiex faċli sa ċertu punti li inti ħatarma din il-wirja bħal dalet tara jiġifieri. L-ewwel ma bdejna jiġifieri meta kont żgħir bdejna bil-Kristu Xoxt ta' Spanja. Firri minn hemmhekk niffokaw bil-mod il-mod għal fuq il-vari. Fost il-wirja tinsab ukoll mejda tal-Apostli magħmula kollha minn xogħol Malti tat-terrakotta u tinkludi fiha xemat li jissimbolizzaw lil kull apostlu. Mazzitelli tenna jgħid kif matul is-snin li ġejjin mistennija jitlestew aktar vari kbar ta' Andrew Buġejja, inkluż dawk ta' Redentur u l-Veronika, Ponzu Pilatu u l-Aċjomu, il-koll magħmula mill-fajber u l-karta pesta.